ma nishtiqx li jerġa' jsir każ bħal dan. Għax illum jiena vera bniedma ħielsa. Però xorta qogħod ninħossni maqfula u mweġġa. Għax jiena għaddejt minn dak li għaddejt. Jiena nixtieq nagħdilkom dal-messaġġ. It-tfal huma teżor. Ibża għalihom. Ma nixtieqx li t-tifel jew t-tifla oħra tgħaddi jew jgħaddi milli għaddejt jiena.